Trab, trakkijiet, ġebel u kilometru mixi jiġbdu il-bagalji warahom fix-xemx. Din hija l-aħħar memorja ta' numru ta' turisti li żaru lil Malta kif matul il-jum ta' tlieta kienu se jtemmu l-vjaġġ tagħhom f'pajjiżna u reħgħu lura lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Wara illi qattaw diversi f'Malta u Għawdex fejn ammiraw l-istorja, gawdew minn serati ta' divertiment u platti b'ikel tipiku Malti, il-vakanzi tagħhom ġew imtabna minn mixja li ma bħala għal pit-toroq fejn għaddejjin ix-xogħlijiet qrib l-ajruport. Dan huwa riżultat tal-fatt li spiċċajna b'entità twaħħal f'entità oħra, il-Malta Public Transport twaħħal f'Infrastructure Malta u fin-nofs spiċċaw vittmi ta' kollha li kienu sejrin lejn l-ajruport. Kollox beda wara li numru ta' rotot ingħalqu għal xogħlijiet li ma kinux programmati dan wassal biex 6 karozzi tal-linja weħlu fi triq il-Kunsill tal-Ewropa dan apparti traffiku enormi illi nġema fiż-żona. Nies illi tkellmu ma' Net News spjegaw kif ħafna turisti għażlu li jmorru bil-mixi lejn l-ajruport għaliex kienu qed jirriskjaw li jitilfu t-titjira tagħhom. Diversi persuni espremew it-ħassib tagħhom fuq il-midja soċjali e kif sal-jum ta' tlieta karozzi tal-linja mballati bit-turisti minflok waqfu fejn l-ajruport bdew jieqfu kilometru l-bogħod. L-inkonvenjent ġie kkawżat mix-xogħol bla pjan li qed isir mill-Ministeru ta' Aron Farrugia fir-rotta li twassal lejn l-ajruport proġett li ilu jkaxkar xhur sħaħ. Dwar dan tkellmu wkoll il-lettur fih dan l-Università ta' Malta Arnold Cassola fejn sejjaħ din is-sitwazzjoni bħala waħda li bħal donna ħirġa minn żmien il-Flintstones waqt li ċanfar lill-awtoritajiet. Għalaqstant l-erba' filgħodu Net News staqsa lill-Ministru Clayton Bartolo dwar il-ħsibijiet tiegħu brabta ma' din is-sitwazzjoni bil-Ministru pront farfara fuq l-awtoritajiet konċernati. Fuq il-medja soċjali ittalaw ritratti ta' turisti mixjin għal pixxolijiet tat-toroq lejn l-ajruport. Diet inkwetak? Din hija xi ħaġa li tkellimni mill-ewwel flimkien ma' Infrastructure Malta u anke ma' Transport Malta. Jiena irrid nara li jkun hemm maniġjar tajjeb ta' traffiku ta' dawn il-proġetti. Iżda, fl-istess waqt, saħaq li l-poplu jrid jażel jew se jgerger dwar li m'hemm xogħol jew igerger għax ix-xogħol għaddej. Minn banda tista' tgerger għax ma jsir xejn, mill-banda oħra tista' tgerger għax qegħdin isiru. Ma kellimtu lill-Ministru responsabbli għax dak kien hemm it-turisti l-aħħar ħaġa li jiftakru ġifieri mixjin għall-irrabil. Jiena l-Ministru iva tkellimna u għalhekk qed ngħidlek illi tkellimna wkoll mal-entitajiet u s-sitwazzjoni ġiet ratifikata fi żmien qasir sabiex bekk aħna naraw li jkun hemm maniġjar ta' traffiku f'dawn il-proġetti li huma tant bżonn jużi għal pajjiżna b'mod partikolari wkoll fiż-żona ta' madwar l-ajruport. Bosta saħqu li din hija inkompetenza min-naħa tal-Ministri Clayton Bartolo u Aron Farrugia ġir illi qed isofru minnhom mhux biss is-sewwieqa Maltin wawċin b'telf ta' ħin u ansjetà imma anke ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fost it-turisti.